Jekk il-poplu jagħti l-fiduċja lil Partit Laburista fis-26 ta' Marzu li ġej, waħda mill-ewwel miżuri li se jiġu implementati hija dik ta' żieda qawwija fl-għotja tal-carers li jieħdu ħsieb persuni b'diżabilità severa. Fil-fatt din l-għotja se tiżdied minn €500 fis-sena għall-ekwivalenti ta' nofs il-paga minima. Dan ifisser li ġenituri ta' tfal b'diżabilità severa li ma jkunux jistgħu jaħdmu biex jieħdu ħsieb lil uliedhom se jgawdu minn benefiċċju ta' €4,750 fis-sena. Dawn id-dettalji ħabbarhom il-Prim Ministru Robert Abela fil-programm Awla l-ġimgħa filgħaxija meta kienet jitkellem dwar il-viżjoni tal-Partit Laburista fis-settur tad-diżabilità. Dik il-miżura li saħħaħniha fl-aħħar budget ukoll ta' carers illi jieħdu ħsieb tfal jew adulti, ġifieri qed nitkellmu minn 16-il sena l fuq, illi għandhom diżabilità severa. Dak il-ġenituri li jieħdu ħsieb it-tfal tagħhom, dawk il-qraba illi jieħdu ħsieb persuni b'diżabilità severa illi timpedihom milli jistgħu jmorru għax-xogħol. Fl-aħħar budget l-għajnuna li konna qegħdin nagħtu żidniha għal €500 fis-sena. Imma nemmnu li mhux biżżejjed. U għalhekk jekk dan il-gvern jerġa' jingħata l-fiduċja biex ikun jista' jmexxi lil dan il-pajjiż għal 5 snin li ġejjin, dik l-għajnuna minn €500 fis-sena se nżiduha għal €4,750 fis-sena. Proposta oħra hija dik li jissaħħu s-servizzi offruti mill-Child Development Assessment Unit, is-CDAU, f'binja ġdida u adekwata għal ħtiġijiet tal-lum. Insemmi fejn nemmen li rridu nkomplu nikkonsolidaw is-servizzi li huma offruti f'dan il-qasam minn entitajiet differenti f'binja waħda moderna u li hija adekwata għal neċessitajiet tal-lum. Imbagħad insemmi wkoll il-ftuħ ta' ċentru tas-CDAU ġewwa l-Gżira Awċija. Sallum qatt m'hemmx CDAU ġewwa l-Gżira Tgħawdex u dan joħloq ċertu inkonvenjent. Aħna dak l-inkonvenjent irridu neliminawh. Imma mbagħad irridu wkoll illi sa fejn possibbli u jekk jista' jkun mod komplet is-servizzi li toffri s-CDAU illum jibdew jiġu offruti ġewwa l-iskejjel. Għaliex nemmnu illi huwa ambjent aktar adegwat dak li tista' toffri s-CDAU jekk ikun ġo skola milli fl-ambjent ta' sptar. U nemmnu li jgħinu wkoll għall prinċipju tal-inklużjoni. Il-Prim Ministru qal li dawn il-miżuri huma frott iżjarat li jsiru fid-djar meta jisma' dak li għandhom xi jgħidu n-nies. Dawn l-istess miżuri jistgħu jiġu siġillati bid-deċiżjoni tan-nies fis-26 ta' Marzu li ġej. Nagħlaq b'appell, iġbru l-vot, ħeġġu lil dawk li għadhom ma ġabrux il-vot tagħhom biex jiġbruh. Is-26 ta' Marzu hija d-data li fiha dan il-poplu irid jiddeċiedi jekk il-pajjiż irridux noħduh il-qudiem. Kuraġġ fadal ġimgħat ta' ħidma ejja nibqgħu naħdmu flimkien sabiex nagħtu lil dan il-pajjiż dak li verament jixraqlu lill-poplu tagħna, dak li verament jixraqlu futur sabiħ, Malta flimkien il-futur sabiħ.